L-aħħar żviluppi fl-iskandlu ta' korruzzjoni fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, mod partikolari fil-bini tal-iskejjel, huma gravi u issa li l-Ministru Evarist Bartolo nqabad kien qed jagħmel bil-moħħbi ta' kulħadd għandu jerfa' responsabilità politika ta' emilu. Dak li għamel Evarist Bartolo jġib il-kundanna ta' kull min iħallas it-taxxa f'pajjiżna għaliex is-soluzzjoni li qal li sab Evarist Bartolo il-kontrattur tħallas id-doppju ta' dak miftijem. Dan qalu l-Viċi Kap għal-ħidma fil-Partit u Shadow Minister tal-Intern Beppe Fenekadami waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-bini tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol. Qegħdin barra l-Ministeru tal-Edukazzjoni għax kif jgħidu bl-Ingliż the buck stops here. The buck stops mal-Ministru Bartolo illi hu l-ammissjoni tiegħu stess qed jgħid li neffaq lill-poplu Malti viċin il-miljun għal tender illi kellu jiswa €900,000. Beppe Fenekadami qal is-silenzju ta' Muscat dwar dan l-iskandlu u sintomatiku ta' mexxej li tilef il-kontroll u li m'għandu l-ebda awtorità morali li jieħu deċiżjonijiet fuq il-membri tal-partit tiegħu stess. Minnaħa tiegħu il-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Ivan Bartolo sostna li fl-aħħar ġimgħat ġew svelati numru ta' fatti dwar Evarist Bartolo li juru li waqt li kien jitkellem kontra l-korruzzjoni u stess kien qed jaħbi każ ċar ta' allegat korruzzjoni mill-kanvaser tiegħu. Meta inti tkun kompliċi u tagħti il-dak ta' madwarek fi skandlu li jmur oltre €900,000 li huwa flus il-poplu li jafdalek fidejk tul daw l-4 snin, int kompliċi u ħadd idaqsu. Ivan Bartolo qal li l-poplu Malti wawċi jixraqlu ferm aħjar minn hekk u jixraqlu Ministru tal-Edukazzjoni li jkun iffokat fuq xogħlu ta' Ministru u mhux aljenat jipprova jiddefendi l-aġir skandalus tiegħu f'każi ċari ta' korruzzjoni.